Grazie kbira. Vera tnuħu gostu wassal Sibtek kemm din l-edizzjoni u anke wkoll dal-programm partikolari ta' kollu koppji. U għattaq ta' qalbek fil-ħajja kif sena waslu messaġġ illum għaliex taf issib issieħeb jew s-sieħba tiegħek jekk tixtieq ovvjament kif tixtieqha waħdek. Għandek kull dritt u għandek kull libertà li inti tista' wkoll tiċċelebra jum San Valentin. Nsi ngħidulkom min ixtieq jibqa' waħdu ixtri rigala li kien nifsek u għajda. Ħantih li l-nifsi għal-jum San Valentino, ġifiri, tistaw tamlu għaw kol. Għan il koppja li veran di grazzja maħħom, miż-żewġin għandhom it-tfal, jaħdmu fl-imkien. U dina nsib ħafna minn saqsi għalili, ma kif taħdem fl-istess, jien ma noqgħodx kieku ħan saqsi ilhom, ħan naraw ukoll anke kif jaħdmu fl-imkien sinjuri. Nagħtu merħba lil Oliver u kif ukoll Dr. Charlene Scicluna, tuhom merħba fuq Sibtek. Kemm intom nice process. Grazzi, grazzi. Illum hekk ħabba l-Valentines mill-qalb. Mill-qalb, mill-qalb, mill-qalb. Grazzi li qiegħdin miegħi u sibtu l-ħin li tkunu hawnhekk ukoll. U għandi ħafna, għandi ħafna xi nsaqsi fejn hu gostek. Meta nara lilkom imma jiena dejjem ngħid li l-ewwel nett twasslu ħafna pożittività. Kuldan bel taqa' magħkom għandkom ċertu tbissima u għandkom ċertu karizma wkoll li ma ssibix f'kulħadd. U najda, najda minn qalbi wkoll. Mintom, il-tqajtu tajet ta' żgħira, hux? Qol. Iva. Aħna konna l-tqajna. Għal-istorja l-ewwel. Konna l-tqajna sixth form. Konna fl-istess klassi, so għat li aħna kena science subjects, chemistry u biology u xnaf jien, so għak izmin. U ma l-għu konna klikjajna, konna ħbib, so, fil-fat, pero konna close friends. L-ewwel sena jiena kelli naqra x'fuqha wkoll. Imma jiena jammetti ma ħajt żgħira. Jiena rajin jiena kelli naqra jxu sow. Jiena nider vera żgħir. Jiġifieri mit-tip sixth form kont fi skola della sal so li hemm ukoll skola sekondarja. Kienu jiġu n-nies u kienu jgħidu l-isma inti kif m'intix libes l-uniformi. Għax kienu jippretendu li jiena suppost għadni sekondarja. U anyway, allura naħseb kont għadni l-ura mill-growth spurt, ara kont imbagħad naqra biex nabbi dak iż-żmien. Anyway, li hemm apparti ċajt, però konna vera ħbib. Ah, dak tidher żgħir ngħidu kif inhi, bil-verità. Issa ħjar, issa għadni ħu l-benefiċċju. Jiena waħda mill-ħalli mix-xogħol. Milli ħallejt il-leħja wkoll jiġifieri niftakar għax jiena l-istess sitwazzjoni tiegħek jiġifieri dejjem kont tidher żgħir. Meta bdejt insuq kif waqafni wol din niftakar u kont taħdu din liċenzja. Jiena pereżempju l-klabs ma kinux idaħlumni għax kont dejjem nidher żgħir. Anyway, Ehle, konna ħbib sow, pero dak iż-żmien kulħadd kien jgħidu no intom ma tiżżewġu, ma ġifieri jiena niftakar lila mal-boyfriend, tiftakri lili ma' girlfriend, jiġifieri. Imma dejjem kienu jitfgħu flimkien. Iva, anke fil-fatt jien naf jekk hemm xi żifna ta' six form u hekk, dejjem kienu jpoġġuna flimkien. All right, konna tnejn l-iktar osra naħseb ukoll, jiġifieri. Forsi għalhekk ukoll. Immeħe, konna nisimaw minn ħafna ħbib li intom għat t-zewġu, dem konna nindu l-om le, imma għawek edin. Imma kelle grazzja mija u mil-bidu, mbaħt. Grazzja mija u kelli mil-bidu, ġifiri mil-bidu klik jajna ħafna, mil-bidu sirna ħbib ħafna. Mbaħt isu iktar ma sirna nafu li xulxin, iktar sirna close. Fil-fat officially, jisu bdejna mbaħt nħorġu fil-imkien bat uffiċjal minn meta bdejna l-università. Dak iż-żmien, Freshers Week, niftakar u. Nifem. Officially. Xoltakom, xoltakom ħan iġu għax xogħol issa. Taħdmu fl-imkien, ċejtu anka partners fix-xogħol stess u fil-fatt jaħdmu fil-kirurġija estetika. Xogħol li jaġobni ħafna jien, però parti minn hekk ukoll tiltaqa' ma' ħafna nies. U jien niltaqa' ma' ħafna nies ukoll. U jgħidu li mela ma naħdimx mal-mare u viċiversa, xin hi l-ħsib tagħkom fuq għadi għax naf kemm vera taqblu fix-xogħol fil-verità. Ara l-ewwel nett għalkemm naħdmu flimkien, ħafna mill-ħin ma nkunux flimkien. Jiġifieri Oliver ikun fl-uffiċċju tiegħu u jiena nkun fil-klinik tiegħi. Sabiħ li kultant in between ġi li konna ċans forsi nieħdu snack flimkien jew nieħdu naqra te flimkien u niddiskutu xi affarijiet fuq ix-xogħol. Però ħafna mid-drabi kif qed ngħidu kulħadd għandu r-wol tiegħu u fl-istess ħin why not li taħdem mar-raġel naqblu ħafna, speċjalment fix-xogħol jiġifieri naqblu ħafna u yes, naħseb li. Eżatt, fil-fatt di la darba naqblu f'affarijiet oħra, naħseb li rnexxilna nagħmlu ċertu suċċess fin-negozju wkoll. Sforz kemm għandna
Jirna xxirna żewġ kwalitajiet naqdu għon flimkien, tipo jena iktar l-aspet kummerċali, iktar l-aspet il-kliniku. Però diversi drabi ġi fej kolli dubju, għans li niddiskutija ma' Charlene, hekk kollox jiġi ċar il-liva, that is the way to go. Taħdem il-ħaġa, u dawra kollox ħafna drabi, palma semmi ċarlin, ħafna drabi kħat ikun ġol kamra jo l-uffiċċju tiegħu, jo ġol klinika tiegħu, kħat ikun qed jagħmel ix-xogħol tiegħu. Għan komplu fuq l-kirurġija estetika, ek għandi kurzita, imma tamlu fuq xurxin, per eżempju, ek botox, fillers, jew dermi fillers tamlu. Iva, u jina, ma niddejaqx najt, ġifiri jina għandi 87, u meta rajt li, specialment wara li kelli tfal, il-wiċ jimbidel u il-nisa wara tqala specialment jimbidel. U jiva, sejt il-bżon li why not, xan għamel xaħġa biex nħosni aħjar li importanti li naturali, ġifiri fil-fat ħafna nis jajdu li għara, ma għatmandu najt. Fatkinkum ma tkellimx għadkot fil-verità sina, ma għatma saqsejtek imma. Fatt għandi bżon, wasalt, imma għatma jkonna ċans aħna. Falta l-iskarpanti, jolli vero. L-iskarpanti, ġri, xafna drabi, t-sib ċansi, jirrit n-sib ċansi, jena u għafna drabi nipqaw n-dile, isma meta jkollok sonta, ju meta jkollok xie cancellations, imma ħajin għamel taħħa bi tħamel tijaj. Ma l-ewel jina. Għalaj, l-kellum skoprejna wahda l-nisa vera, ta? Naflim ħafna nisjara, u namma fil-verita, taħħom tittaddi ħafna minna, mu, jemmu, nsellu għal-kulħat, u għanka u kol, għal-dok li dinjawna, all right, ċa maċċeja, xmajt, ladies first, all right, għan jina, jgħat imdor bil-nisa, għanna loba? Għanna loba, għanna loba. Just biex nistan nitħol fija kieku hemm xi cancellation ukoll ċempilli fil-kar. Ħaddejjin fija ħana nagħmel wiċċi. Mela, hawnhekk għandna tubes ta' Romano Kassar. Normalment ikunu bil-fjuri, imma aħna bqajna nużawhom u tfajna qegħdin fil-programm ta' San Valentin u tfajna l-love hearts tiftakruhom. Meta konna eżar kien hemm dawk il-love hearts u bil-klim. Mela, jinkontinti jom dak iż-żmien. U jinkont naqlaħħom. B'xi wieħed minnhom hemm il-love hearts it-tlieta tal-oħrajn vojta. Flim taħsbu, mela dan huwa l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed. Wieħed hemm il-love wieħed, wieħed biss. Orjom, mela one. One. Wieħed nejn, tlieta erba. Four. Wieħed nejn tlieta erba, li wieħed ħalli. Daħat labuha tfale għax ħantukhom il-ħelu. Jiena. Ejna naqra. Jien... Jew l-ewwel. Il-one l-iktar wieħed viċin jew l-iktar wieħed. One, wieħed nejn tlieta jew erba. One, two, three. Three minn naħa tagħna. Dak? Tri minn naħa tiegħek. Tej, dak, dak. Dak. Da jiġi? Nesa fejha milhom. Onestament. Dak qaluli. Dan qaluli. Da qaluli, għax tri minn naħa tagħna qaluli. Okej, dak qaluli fil-bidu bil-mod. Ħa nara nżejx nitfaħħhom. Fejn tfajtu? Ħanajt il-verita, izbaħ mil-verita, maħx kelli nitfaħħom un zejna. Le, le, ħanajt, le. Hemm qegħdin, fej? Tista' turini. Ħarejn ħallejt fidejh, jena bil-omin il-lob. Mela. Hawnhekk qegħdin. All right, fin-numru wieħed. All right, imma ta' San Valentino ħantikom xorta b'għax. Tant ħawadna u kompla ħawad. Thank you. Thank you, Ġozmar. Ġozmar, Ġo, Ġo. Mela kien San Valentino. Mura mel kafe, qalbi, mur, kompli. Oh, mimma xtaħmela, xtaħuduħ, huduħ maħkom imqara l-lum. Ek ma taħdem flimkien dak li jġri, jahna dik il-situazzjoni tal-għaj kollok, tuqot għal-kollox. Natalja. Taffajt li jġru. Ħajdi l-nanat. Inselmilkom l-ewwel ħaġa. Intom sirtu ġenituri żgħar. Kif preparajtu għalija flimkien biex taħsbu għall-irwol il-ġrid ta' ġenituri? Isek anticipajtni għax ħanibdilkom insaqsilkom fuq it-tfal għax di vera. Ok, fej jitħlu t-tfal, it's never the right time. Iġveri, tista toqgħod tgħid għax marridu niż-żewġu, saridu lestu l-post, għax issa x-xogħol u bħalissa biżi. It's never the right time. So eventually, if you want to plan a family, you start planning a family, notwithstanding the fact illi id-data ta' żwieġ tagħmilha. Ħalli għalli forsi bħalissa kienu ħafna minn ippostpon. Amma id-data ta' żwieġ tagħmilha, ma d-data ta' meta jkollok it-tfal ma tagħmilhiex. Iġveri jekk tkun tixtieq li kollok it-tfal tgħid daqshekk, tipo daw ħajjieħdu priorità, aħna l-familja dejjem kienet priorità għalina, allura għedna
meta mbatt tanqabat pregnant u jkun se jkollna tfal, mbatt ix-xogħol nirranġaw accordingly. Hemmhekk qed inraw rifletti di pereżempju d-dar il-ġdida tagħkom u qed naraw hemmhekk it-tfal għax iħillew. Tfal illi. Iva, dik il-kamra tat-tifla. Għamiltulhom kif xtaqgħu huma u jien li xtaqt insemmi. Fil-fatt xtaqt ngħidilkom di bekk Natalja anticipatni, hemmhekk id-dar ukoll li kif nara kif timxu ma' tfal, għandhom dik iċ-ċerta trobbija li alright, mhux tħallhom fil-libertà li ħanajtin huwa li ittuhom it-trobbija tagħhom bħal pereżempju u ħajfmuni ta' ċertu nies tara ċertu mamiż u dadiż li m'għandhomx tort, it-tfal ma jħallhomx jagħmlu pereżempju affajt fil-kċina xi waqgħu jew intom ittuhom dik il-libertà pereżempju żewgħu il-kamra tagħhom. Ittuhom ċertu affarijiet li għankumma qed jħorġu l-karattru tagħhom u jiżvugaw ukoll. Illi jiena kont nara wkoll hekk differenza bejn ċertu trobbija ta' Malta u barra minn Malta pereżempju ġuż m'għandu l-kuġini tiegħu jgħixu l-Ingilterra li daw litteralment ħalluhom jagħmlu jridu ħafna affarijiet. Alright, toqgħod attenti li meta huma ġieli pereżempju anke tara tfal ġo funtani jarmu l-ilma. Aw Malta su għaw dik it-trobbija li ma nħalluhomx għax ħajitħamġu jew għax hekk jew eħlaw taf kif. Intom rabbejtuhom u trabbuhom dik iċ-ċerta libertà li tħalluhom ikunu tfal, illi vera toġobni. Aħna bħala parenting nagħtu ħafna importanza, ġifieri m'aħniex iffissati fi tfal b'mod li rriduhom ġo bozza, però naqra fissati li rridu ntuhom l-aqwa trobbija possibbli. Naqra kotba, nitkellmu ħafna u nitkellmu ħafna magħhom ukoll, ġifieri l-opinjoni tagħhom hija importanti ħafna. U kif ngħidulhom ħafna speċjalment Oliver ħob jgħidilhom ħafna, kollox għandu waqtu u ħinu. Jiġifieri jekk issa ħin l-istudju u mhux ħin iċ-ċajt, mela le ma nistgħux niċċajtaw. Ma jekk bħalissa għandna ċans li nħamġu nieħdu pjaċir flimkien, quality time flimkien. Basta nafu li jeħed dak huwa ħinu għall-aħjar tagħhom u tal-familja. Jina taġobni ħafna di. Inħobbu ħafna ninvolvuhom fir-realtà tal-ħajja, ġifieri jiena dejjem ngħid li ħafna drabi t-tfal ikunu aktar maturi milli aħna naħsbu. Ara jekk inti semmejt iż-żeba, mela da jafu li jekk ħa nisbgħu, jekk ħa waqgħu rridu nimsħuh, ġifieri mbagħad ukoll. Ġifieri ma tagħtihom dik il-libertà. Mhux sempliċi ma tax tfal ma tista' tagħmel li trid. Ma dak li se sin jafu li alright iż-żeba tista' taqa' jiena waqgħu wkoll ħaseb wara meta tkun żgħir. Għax mandu xie prova u koll. Jina għandu koll xie digali għabil manal u grazzi, ringrazzi għafna l-Dillins House of Candy għantu kom u koll għudi bieg għatfall. Minna għanna u minna għantittim kollu ta' Dillins, grazzi nes kaffe dolce gusto, 7 days, għanna u koll prodotti, grazzi l-My Essentials dot MT, spa pen u għek għal-familja kolla, grazzi u koll Tashmon Caters, il-lum illi ta' għanna u koll. Likra l-kulħad, grazzi u koll Romano Kassani, tol-boktu u għahda xalli. Għanna u koll YouTube, tal-Rose, tal-Warda, grazzi Romano Kassani, grazzi akwasan tanna u kif u koll. Għat murtiri l-assem l-għna għamassaġ, grazzi l-Lotion Beauty Spa and Academy. Grazzi ħbib, nawguralkom l-jum San Valentino t-tajjeb u ħafna affarijiet bih insomma. Grazzi mill-qalb. Bew sa mill-bogħod, ħankun magħkom dal-waqt biex nikkonkludu ħammorru għal dawn il-momenti kummerċjali mbagħad niġi lura. Programma fumentat illum.